Opinjonisti ewlenin qed josservaw pubblikament l-ispin li prova jagħmel il-Partit Nazzjonalista bil-każ fejn ċittadin privat talab għal proċeduri kontra id-deputat Jason Azzopardi wara li ħassu mal-affamat. Dan b'kitbietom jew b'kummenti fuq ir-radju u t-televiżjoni. Fit-Times of Malta ta' tlieta kiteb ukoll l-opinjonista Martin Scicluna li fl-ewwel ta' April kien ikkritikat minn Azzopardi wara artiklu li kiteb jiddefendi l-libertà tal-kelma. Martin Scicluna jitkellem fuq l-ironija. Dan meta Jason Azzopardi u l-partit tiegħu huma tant urtati għaliex qed jitressaq il-qorti fuq malafama u sejħu dan bħala teddida għad-demokrazija. Azzopardi ma jistax ikollu kollox, jikteb Scicluna, li żied jispjega kif Azzopardi irid li hu jkollu l-libertà tal-kelma kollha anke jekk jien malafama imma ebda libertà l ħaddieħor jekk tfisser li jista' joffendi l-Knisja. Filwaqt li jispjega b'mod tajjeb il-kunċett tal-libertà tal-kelma, Scicluna item jikteb il-libertà kif issa Azzopardi forsi jinduna hija wkoll id-dritt li tgħid lin-nies dak li ma jogħġobhomx. Ikkumenta dwar dan ukoll l-ex-Ministru Michael Falzon fuq l-RTK kien ċar ħafna fi kliemu. Ma sakemm għadu hemm. Tom Dick and Harry jekk inti ġest tgħid xi ħaġa kontra tiegħi fuq il-medja jew flimkien jiena nista' mmur il-pulizija lesta nagħmel denunzja li inti ksirt il-liġi u l-pulizija jtellawk. Jiġifieri din hija azzjoni personali li Umbagħad wasal biex il-pulizija tellak għax peress li huwa crime ma tistax ittellaw inti tkun il-pulizija. Falzon innota kif konferenza tal-aħbarijiet bħal dik ta' jum il-ħelsien minn Simon Busuttil ittella tempra politika f'mument mhux floku. Anke għax l-argument huwa wieħed illi ma jagħmilx sens. Qegħdin jagħmlu jkollu tempra qed jagħmlu ħsara lill-pajjiż għax jiena fl-opinjoni tiegħi d-denni tal-elezzjoni għandu jkun almenu għal 6 xhur biss. Għax meta jkun hemm denni tal-elezzjoni pajjiż jieqaf ekonomikament, jiġifieri miż-żewġ naħat qegħdin jesaġeraw. Fi dan il-każ naħseb illi il-Partit Nazzjonalista għamel a mountain out of a molehill. U dwar l-istess każ kitbet ukoll l-avukat Anna Mallija. Mistoqsija waħda u diretta fit-Times. Iċ-ċittadin m'għadx għandu dritt iħares ir-reputazzjoni tiegħu staqsiet l-avukat Mallija.